Għaddew aktar minn 24 siegħa minn meta l-Partit Laburista talab biex il-PBS jgħid min kien l-uffiċjal qoli tax-Xandir tal-Istat li kien il-medjatur bejn Lorenz Gonzi u d-deputat nazzjonalista Franco De Bono. Laqgħa li matula l-avukat De Bono qed isostni li ġie mħeġġeġ minn Lorenz Gonzi biex jattakka aktar lill-Partit Laburista. It-tlieta filgħaxija fil-programm 903 fuq One, Franco De Bono qal għall-ewwel darba li għal din il-laqa flimkien miegħu u ma' Lorenz Gonzi kien hemm ukoll uffiċjal qoli tal-PBS. Il-kellim Laburista għal qasam tal-medja Gino Cauchi jgħid li din id-dikjerazzjoni tindika li waqt il-laqa ġie diskuss il-mod ta' kif għandu jiġi attakkat aktar il-Partit Laburista. Cauchi jkompli jgħid li s-sitwazzjoni tindika li dan l-uffiċjal qoli fil-PBS kellu juża s-saħħa tiegħu fix-Xandir tal-Istat biex dan l-istazzjon jintuża kontra l-Partit Laburista. Il-kellim saħaq li skitt totali min-naħa tal-PBS dwar dan il-każ huwa assolutament inaċċettabbli. Gino Cauchi temm jgħid li huwa l-obbligu tal-amministrazzjoni tal-Istazzjon Nazzjonali li tgħid min kienet din il-persuna u jekk kellux il-permess tal-Bord tad-Diretturi biex ikun jista' jattendi l-laqa u jiddiskuti din l-istrateġija li tkisser kull regola ta' imparzjalità.